300 student se jingħataw l-opportunità li fit-3 xhur tas-sajf jesperjenzaw mill-qrib id-dinja tax-xogħol fil-qasam tat-teknoloġija tal-informatika. Dan grazzi għal programm tal-Aġenzija għall-Informazzjoni u Teknoloġija Maltija il-MITA. L-istudenti se jkunu qed jagħmlu 3 xhur ta' xogħol prattiku f'ministeri, kumpaniji privati jew organizzazzjonijiet mhux governattivi. Fil-fatt il-MITA se tkun qed tissussidja dawn il-programmi li ilhom għaddej għal diversi snin u li raw il-ħolqien ta' opportunitajiet ta' xogħol temporanju għal studenti fil-qasam tal-ICT. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Emanuel Malija għal-idnija l-viżjoni tal-Gvern li jemmen fiċ-ċittadin tagħha u jtieħ l-għodot neċessarji biex jirnexxi. Il-MITA wkoll anka mhux biss biex tinkoraġixxi dan isir, imma anka biex ikun suċċess bħalma kien fis-snin oħra lil meta student jiġi placed mal-privat qiegħda toħroġ nofs dik il-paga u meta jkunu placed mal-Ministeri u NGOs qiegħda tifat istess toħroġ dik il-paga. Dana qiegħed juri kemm il-Gvern ovvjament jemmen fiż-żgħażagħ tagħna li huma ċ-ċittadini ta' għada. L-importanza tas-settur teknoloġiku f'Malta huwa kbir minħabba diversi sfidi fis-settur teknoloġiku, l-aktar minħabba l-bżonn li jkun hemm nies kwalifikati u speċjalizzati f'diversi partijiet tas-settur. Għaldaqstant jeħtieġ li jkun hemm qabża fil-kompetenzi tagħhom fis-settur biex b'dan il-mod inkunu nistgħu nikkompetu fuq livell internazzjonali. Xi ħaġa li enfasizza dwarha ċ-Chairman Eżekuttiv tal-MITA Tony Sultana li spjega kif fil-każ tas-settur u s-servizz pubbliku l-istudenti jintużaw għal proġetti relatati marfin u juru l-kapaċitajiet tajbin tagħhom biex iwettquhom. It-teorija jagħmilha fil-prattika u jibda jekk huwa pereżempju itgħallem fis-software, juża ftit is-software f'kumpanija jew inkella fis-settur pubbliku. Jekk huwa itgħallem kif jaħdem il-hardware tal-computer, jipprattika wkoll fuq il-ħin tax-xogħol. Jiena differenza wkoll fil-disciplina tiegħu nnifsu, fil-time frames li jrid jilħaq. Jekk qabel għandu time frames huwa li jrid jilħaq eżami jew inkella jilħaq it-teżi biex jagħmilha, issa dik id-disciplina ħadd inbidel billi jrid joħloq xi ħaġa jew inkella jimplementa xi ħaġa fuq ix-xogħol. U l-min hu interessat għandu jirreġistra fuq il-website tal-MITA.